L-isbaħ rigal li wieħed jista' jirċievi fl-ewwel tas-sena huwa membru ġdid fil-familja. Hekk qalulna wħud mill-omijiet u l-missirijiet li saru ġenituri għall-ewwel darba mal-bidu tas-sena l-ġdida u li kellna l-opportunità li nitkellmu magħhom. L-ewwel tarbija kienet tifla bl-isem ta' Fej u twildet fil-25 ta' filgħodu. Missier it-tarbija esprima l-ferħ tiegħu magħna. Sorpriża, għandna xitata ħafna. Kienet early labor, ġiet qabel u sorpriża. Fis-sija ta' war nofsinhar twildu żewġ titrabi oħra, it-tnejn bniet. Janika Żgħira fisret l-emozzjoni li ħasset meta twellet tarbija. Xaġa speċjali u kien isu rigal kbir. Mbagħad ġifieri xintara qawwija u sieħa speċjalment. Naħseb dak ikun rigal sa jkun dejjem matul is-sena imma tkun l-ewwel tas-sena jisu xi ħaġa ekstra u bonus. Fis-2010 mbagħad twilet l-ewwel tifel għas-sena 2016. Waqt li konna fis-sala tal-maternità tkellimna wkoll ma' wħud mill-infermiera u l-qwiebel li f'dan il-jum kienu l-bogħod mill-familja tagħhom minħabba dak li jirrikjedi xogħolhom. Minkejja dan huma fissru s-sodisfazzjon li jħossu meta f'jiem speċjali bħal dawn jitwildu trabi li tant iferħu lill-ġenituri u lill-familjari. Jiena li llum iktar qisha sabiħa għax taf int bħala l-ewwel tas-sena il-ġenituri jkunu iktar sodisfatti speċi li l-bejbi tagħhom twilet illum. Ħafna ġenituri jkunu jixtiequ li tkun din id-data bħal meta tkun il-miliet ġifieri taf kif qisha f'xi ħaġa speċjali. Li nkun hawnhekk nara l-itfal ġifieri l-bejbis sejrin tajjeb ikunu all right mal-mader ġifieri sodisfazzjoni għalija x-xogħol.